Malta bħal kumplament tal-pajjiżi tal-Commonwealth iċċelebrat jum it-tifkira, il-ġurnata li fiha tfakret il-memorja tal-vittmi tal-gwerer. Iċ-ċerimonja uffiċjali f'pajjiżna saret quddiem il-Monument tal-Gwerra fil-Florjana, bis-sem tal-Forzi Armati ta' Malta u tagħlew l-awtoritajiet tal-pajjiż, fosthom il-President Vella, il-Prim Ministru u l-Kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech. Aktar kmieni l-Arċisqof Charles Scicluna mexxa qudiesa fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt għall-okkażjoni ta' jum it-tifkira. L-Arċisqof fakkar il-memorja tal-vittmi taż-żewġ gwerer dinjija, kif ukoll fil-vittmi tal-konflitti li għaddejjin bħalissa. Preferenza s-silta mill-Evanġelu li nqrat. L-Arċisqof semma kif aħna kollha kemm aħna aħwa ta' xulxin u semma kif hu importanti li aħna niftakru f'dak li ġara fil-passat u niftakru fil-vittmi tal-konflitti kollha, inkluż l-eluf ta' vittmi fil-konflitti li għaddejjin bħalissa. Dalodu ċċekkjajt kif stajt kemm ħasdet vittmi nies daw bħalna mis-sirijiet ta' familja żgħażagħ b'ħolm kbir il-konflitt fl-Ukrajina. 500,000 sa wissu 2023 il-konflitt fl-Ukrajina sewa il-ħajja ta' 500,000. Semma wkoll il-vittmi f'Gaza u Iżrael u li għandna bżonn nikkundannaw kull min qed jikkawża l-imwiet bla bżonn. L-Arċisqof semma kif huma l-politiċi li jridu jagħmlu li jistgħu sabiex iwaqfu l-konflitti li qed naraw quddiem għajnejna. U traġedja hija li min għandu s-seta u għandu l-vito fil-United Nations Security Council li tagħha Malta wkoll hija membru ma m'għandix vito mhux qed jagħmel id-dover tiegħu minn naħa u minn oħra. Wara l-omelija l-Arċisqof waqaf għal-minuta silenzju biex ifakkar il-memorja tal-vittmi kollha ta' kull konflitt. Preżenti fil-Konkatedral kien hemm bosta personalitajiet distinti kif ukoll deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra. Min jażel il-gwerra minflok il-politika jaħsad is-saħta tal-mewt. Aħna u niftakru fir-responsabilità ta' kull wieħed waħda minna. Namlu ħilitna kulħadd fir-rwol tiegħu biex tieqa fil-bluha u nażlu l-erf. Jade England għal Net News.